Il-poter politiku tal-Bank Ċentrali Ewropew għandu jkun ibbilanċjat fl-interess tal-kontabilità demokratika. Saħaq dan il-membru parlamentari Ewropew Alfred Sant waqt intervent tiegħu fi Brussell. Intervent li matulu fisser kif il-Bank Ċentrali Ewropew ġemma fih danu poter politiku li jeċċedi l-mandat moti lilu mit-trattati eżistenti. Fi kliemu dan il-poter mistenni jkompli jikber b'riżultat ta' responsabiltajiet moddija lill-bank taħt il-provvedimenti tal-Unjoni Bankarja. Il-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew spjega kif il-kwistjoni mhijiex dwar id-deċiżjonijiet li qed jittieħdu mill-Bank Ċentrali Ewropew li ma' deċiżjonijiet huwa stess jaqbel magħhom, iżda dwar il-poter li dan il-bank qed jeżerċita fid-deċiżjonijiet dwar l-ewro. Alfred Sant qal li taħt Mario Draghi, il-President attwali tal-bank, kif ukoll taħt il-predeċessur tiegħu, il-bank ħad deċiżjonijiet li provdew direzzjoni lill-munita ewro. Minkejja natura kontroversjali ta' wħud minnhom, Sant żied li dawn id-deċiżjonijiet kellhom jittieħdu. L-Ewroparlamentari Laburista sostna li meta affaċċjat bil-fatti wieħed ma jistax jiġħad li l-Bank Ċentrali Ewropew qed isir l-aktar istituzzjoni ta' suċċess fis-sistema tal-ewro. Dan anke fid-dawl li l-bank qed ikun l-aktar korp imħejji biex ivara inizjattivi maħsuba biex jilqgħu għall-istaġnar ekonomiku fl-Ewropa. Dawn l-inizjattivi, temm jgħid Alfred Sant, imorru lil mill-perspettiva sħiħa Ewropea u għalhekk id-deċiżjoni dwarhom kienet aktar diffiċli biex tittieħed u titwettaq.